Fl-2019 f'Malta kien hawn ftit aktar minn 3600 persuna b'diżabilità jaħdmu. Illum hawn qrib il-5400. Il-Prim Ministru Robert Abela qal li żieda sostanzjali ta' aktar minn 47% f'sitt snin hija riżultat ta' politika strateġika u maħsuba li tippromuovi l-inklużjoni. Dr. Abela qal li l-Gvern huwa impenjat bisħieħ li jsaħħaħ l-inklużjoni soċjali, jsaħħaħ skemi ta' appoġġ eżistenti u jikkollabora man-negozji biex irawwem postijiet ta' xogħol li huma aċċessibbli, flessibbli u li jilqgħu lil kulħadd. Enfasizza li l-persuni b'diżabilità ma jitqisux biss bħala persuni li jirċievu l-għajnuna, imma bħala aġenti attivi tal-bidla f'soċjetà moderna u miftuħa. Fl-10 anniversarju mit-twaqqif tal-Fondazzjoni Lino Spitieri, il-Kap Eżekuttiv Esmeralda Mikallef Zerafa tat rendikont tal-kisbiet ewlenin. Il-ħidma ta' 10 snin hija li għandna iżjed minn 1400 persuna li issa qegħdin fix-xogħol. 88% tagħhom għadhom fuq il-post tax-xogħol kemm ilna li għejnihom. Nagħmlu servizzi mal-kumpaniji biex ngħinuhom bir-recruitment ta' persuni b'diżabilità. F'din l-okkażjoni tnieda l-programm Head Start for Employment li joffri aktar opportunitajiet permezz ta' tagħlim strutturat, sessjonijiet ta' coaching individwali u esperjenzi fuq il-post tax-xogħol. Iggradwaw 25 persuna li temmew korsi li bih akkwistaw ħiliet importanti għad-dinja tax-xogħol. Il-Prim Ministru nota kif dan mhux biss programm edukattiv iżda inizjattiva li ser tkompli tibni fuq l-indipendenza ta' persuni differenti. Faħħar il-Fondazzjoni Lino Spitieri tal-ħidma tagħha biex tibni pontijiet u toħloq opportunitajiet. Il-Ministru għall-Intern is-Sigurtà u x-xogħol Byron Camilleri qal li l-Gvern jemmen bisħieħ fir-responsabilità li jsaħħaħ soċjetà inklusiva. Spjega li huwa għalhekk li permezz tal-Labour Migration Policy fost il-miżuri li ser jitwettqu hemm dik li qabel tiġi sottomessa applikazzjoni biex jitħaddmu ċittadini minn pajjiżi terzi ikun hemm konformità sħiħa mal-kwota nazzjonali ta' 2% ta' impjieg għal persuni b'diżabilità jew tkun saret il-kontribuzzjoni annwali applikabbli. Il-Ministru Camilleri qal dinjaturi oħra ta' Gvern li jippromuovi l-opportunitajiet ta' xogħol l-ewwel għaċ-ċittadini kollha tal-pajjiż qabel jiġu kkunsidrati ħaddiema minn pajjiżi terzi.